Għatandu 26 sena u mux tal-li dar din id-dinja zdak il-u koll aċċess rari ħafna l-pjaneti il-in miċtutna. Defni Kassar il-taqet ma l-astrofiziċista Malti, Joseph Caruana, u ħajiet il-servizz li se taraw issa. Il-dominju tal-fantaxjenza u ħaġa li joħlo seħer fuż-żbusta. Forsi anki għax ħafna nies huma kurjużi dwar affarijiet li ma jarawx u ma jifmux. U li huma wkoll popolarizzati fil-kultura popolari bħal cartoons u films. Żgur iżda l-missjoni ta' Joseph Caruana, riċerkatur Malti fl-astrofiżika li qed għandu 26 sena mhix ibbażata fuq xi fantażija. Xogħlu f'Berlin huwa li jirriċerka fenomeni xjentifiċi dwar galassji li lejn mill-pjaneta tagħna. Riċerka li qed titfa' aktar dawl fuq mistoqsijiet bażiċi u anke dawk li mhumiex. Spiega li fir-riċerka tiegħu jintużaw teleskopji tant qawwijin li huwa kważi impossibbli biex wieħed jikkonċepixxi d-distanza li jkopru. Tlaqt lejn dawn tlaqt lejn l-ispazju biex tilħaq dawn l-oġġett li qegħdin nippruvaw nistudjaw. Id-dum sejjer madwar anke iktar minn 13 biljun sena. Ovvjament, waħda mill-aktar affarijiet li dejjem jitkellmu fuq għan-nies hija l-UFOs, l-unidentified flying objects. Xi ħaġa li dejjem tqanqal x'nijatu kurżità. Bit-bissima fuq fommu qal li ħafna minn dawn il-fenomeni ħafna drabi huma spjegabbli u attribwiti għal fenomeni xjentifiċi tanġibbli. Tenna żda li waħda mill-aktar affarijiet essenzjali fir-riċerka hija l-element ta' kollaborazzjoni u replikazzjoni ta' studji minħabba li ħafna mill-konklużjoni xjentifiċi huma dejjem bbażati fuq xogħol li jkun diġà sar. Jista' jkun li dak kollu magħruf jiġi diskreditat minn xi teorija kompletament ġdida. Rari tiġri, kollok ftit minn dawk f'seklu sewa. Però pala reviżjonijiet. Galileo Galilei. Per eżempju Galileo Galilei l-ewwel darba li ponta teleskopju lejn l-ispazju. Hemm possibilità li tiġri f'dan il-punt jew tant tkunu ċerti, tant intom ċerti fuq dak li qegħdin tibnu li m'hemmx possibilità. Le, qatt ma tista' tkun ċert li min tix ħassib xi ħaġa li tbiddillek il-ħsieb kollu. Min jaf x'għad jistennina fil-futur. Servizz aktar istensiv bl-intervista sħiħa ma' Joseph tixxandar waqt il-programm taċ-ċentru tal-aħbarijiet Persjani.